Il-ġimgħa filgħaxija ittellet is-sitt edizzjoni tal-konkors Kanzunetta Indipendenza Junior. Bir-rebbieħa tkun Marija Kurmi li interpretat il-kanzunetta Marellima b'kitba ta' Emil Kalleja Baileys u kompożizzjoni ta' Filip Vella. Il-preżentazzjonijiet li rebbieħa saret mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino fil-preżenza taċ-Chairman tal-Kumitat Organizzattiv Robert Kutajjar. Il-kantanta l-overall winner kanzunetta konkors Kanzunetta Indipendenza Junior 2021 tebħitu Marija Kurmi. Fit-tieni post klassifikat 1-1-2 ta' Elaja Abela Borġ, klim ta' Rita Paċ u mużika ta' Augusto Cardinale. Filwaqt li fit-tielet post il-Kanzunetta Perfetti kantata minn Maraja Aġuż bi klim ta' Rita Paċ u mużika ta' Eliana Gomez Blanco. Il-premju ta' televoting intrebaħ minn Elaja Vella bil-kanzunetta Aħfir li ma. Ridna anki kull maħlu Afrida li bis-sitt tajnik minn flok ta' ġmiel apprezzajnik. Afrida ma mux tartu għadda dinja fej u l-mart. Afrida ma, Afrida ma. Il-kategorija l-oħra ta' tfal bejn 11 u 14 sena intrebħet minn Din Paċ bil-kanzunetta L-eroj tiegħi bi kliem ta' Rita Paċ u mużika ta' Aldo u Bradley Spiteri. Fit-tieni post Nitolbok ta' Xanis Mikallef bi kliem ta' Rita Paċ u mużika ta' Eliana Gomez Bianco. Fit-tielet post tal-limt kantata minn Kenzli Ċappara bi kliem ta' Rita Paċ u mużika ta' Kaja Priscilla Giordano Bsajla. Kemm nixtieq illi bqajt magħna flok lilna tradejt illi jekk li tħobbni minflok lilna nsejt. Kemm nixtieq kont l-eroj tiegħi missi mhux li kien minflok l-eroj tiegħi kelli nkun jien. Matul is-serata li xandret live fuq Net Television bi preżentazzjoni ta' Marka Zoppardu u Michela Dalli ħadu sem 21 kantant u kantanta flimkien ma' bosta talenti oħra mix-xena lokali. Waqt is-serata finali intwera wkoll feature li taħarsa lejn is-snin kollha kemm ilu jsir dan il-KKR Junior b'tislima xierqa lejn il-parteċipanti u r-rebbieħa kollha kif ukoll l-organizzaturi u l-preżentaturi passati.